B'referenza għal dak li kiteb il-Viċi Prim Ministru Taljan Luigi Di Maio, fejn sostna li l-Italja lesta tilqa l-immigranti li jinsabu fl-Ibra Maltin, iżda ma daħlix f'pajjiżha, komplet tikber il-kwistjoni bejn Malta u l-Italja fuq dawn l-immigranti. Di Maio qal li Malta għandha tniżżel in-nisa u tfal minnu fih minn fuq dawk iż-żewġ vapuri u tibagħthom l-Italja. Aħna nilqawhom, għal darb'oħra aħna lesti nagħtu lezzjoni ta' umanità lill-Ewropa kollha. Fis-sqarrija b'reazzjoni għal dan, il-Gvern Malti sostna li d-dgħajsa mexxiet is-salvataġġ ta' dawn l-immigranti f'post li kien barra mill-Ibra Maltin. Is-salvataġġ sar eqreb lejn l-Italja milli lejn Malta u filwaqt li l-NGO talbet lill-Italja sabiex tipprovdi port sigur biex jiżbarkaw l-immigranti salvati, l-Italja rrifjutat li talloka port sigur u għalhekk li bastiment kien imġiel ibaħħar aktar il-bogħod u li jfittex kemm fl-ibħra territorjali Maltin. L-Italja għalqet il-portijiet tagħha l-NGOs kollha kif ukoll għal salvataġġi oħra fejn kienet marbuta li tiżbarka skont il-liġi internazzjonali. Il-battibekki jkomplu wkoll fl-Italja stess. Il-Viċi Prim Ministru ieħor Matteo Salvini insista li m'għandix tkun l-Italja li tilqa' lil dawn l-immigranti u kompla jgħid li l-Italja lesta tibgħat ikel, ħwejjeġ u mediċini iżda mhux se tkompli ċċedi għar-rikatti. Il-grupp ta' 49 immigrant li jinkludi fih nisa u tfal għadhom qed jistennew port sigur fejn jiżbarkaw sabiex ikunu jistgħu jittieħdu minn Franza, il-Ġermanja u l-Olanda, it-tliet pajjiżi li diġà offrew l-appoġġ tagħhom sabiex tintemm din is-saga. Sa issa l-immigranti ilhom 15-il jum abbord żewġ vapuri u għalli ġew salvati l barra minn Malta meta kienu fuq dgħajsa tal-injam 3 ijiem biss qabel il-milied. Il-futur ta' dawn il-persuni għadu inċert għalkemm Franza, il-Ġermanja u l-Olanda il-koll offrew li jilqawhom, però l-ebda port għadu ma tal-kunsens tiegħu sabiex iż-żewġ vapuri jitlu fih biex ikunu jistgħu jiżbarkaw. Din il-missjoni tagħmel parti minn United for Med li lan tagħha hi li żżid il-pressjoni sabiex pajjiżi Ewropej joffru l-appoġġ tagħhom. Din il-missjoni turi wkoll li hemm pont bejn il-baħar u l-art, alleanza u solidarjetà li taqsam il-frontieri.